L-eks Ministru Tonio Fenech ġie mgiddef fil-qorti waqt ix-xhieda li tat Ines Farrugia. Il-mara ta' ħu George Farrugia li matul il-kampanja elettorali li għaddiet sar magħruf li rregalat arloġġ tal-lira lill-eks Ministru. Fi frar li għadda kien sar magħruf li Tonio Fenech meta kien Ministru kien ingħata arloġġ tal-lira bħala rigal minn George Farrugia. Għal dawn l-akkużi l-eks Ministru Tonio Fenech kien wieġeb li dan ir-rigal kien ingħata lilu biss għaliex Ines Farrugia kienet tammiraħ. Il-mara taħuħ kienet tatni arloġġ li hi tagħmel bħala hobby, il-hobby tagħha u li tagħmel daw it-tip ta' arloġġi. Tagħtihom b'xejn lin-nies li dan jiġifieri xtaqet tagħtih lili għaliex hi kienet tammirani. Però dalgħodu waqt ismigħ tal-kawża ta' libell li Tonio Fenech fetaħ kontra l-Ministru Chris Cardona, Ines Farrugia saħħet li ma taġ dan ir-rigal lil Fenech għax tammiraħ, iżda li żewġa li jiġi ħu George Farrugia talaba biex tagħmel dan. Għal dan ix-xogħol li Ines Farrugia m'għamlitux b'mod volontarju għax tammira lill-eks Ministru ħalset il-kumpanija Powerplan illi tagħha George Farrugia huwa wieħed mid-diretturi. B'referenza d-dikjarazzjonijiet li għamel Fenech qabel l-elezzjoni, Ines Farrugia qalet li tammira biss lir-raġel tagħha, lill-familta u lil ħadd aktar. George Farrugia konferma wkoll li kienu illi ħadan l-arloġġ id-dar ta' Tonio Fenech, dikjarazzjoni oħra li tgiddeb dak li qal id-deputat nazzjonalista qabel l-elezzjoni ġenerali. Jiena m'għandi l-ebda amment li qatt iltqajt ma' George Farrugia, żgur mhux f'kompetu formali ta' Ministru la fil-kostitwenza tiegħi, ma kienx hemm raġuni fil-kostitwenza tiegħi niltaqa' miegħu għax mhuwiex fil-kostitwenza tiegħi, żgur li qatt fil-kapaċità tiegħi ta' Ministru ma kelli laqgħat ma' George Farrugia. Aktar minn hekk fix-xhieda li tarej Farrugia huwa sostna li kien ħamijaw lil ħuh George meta marjati l-arloġġ lill-Ministru għaliex ried ilaqqaħħom formalment. Sa dan it-tant fil-qorti l-eks kummissarju John Rizzo żvela kif il-kumpanija Powerplan ħalset ukoll lil Ines Farrugia sabiex tagħmel żewġ arloġġi oħra illi jingħataw lill-Partit Nazzjonalista bħala rigal. Dan kollu jqajjem mistoqsijiet ġodda dwar ir-rabta intima illi kellha din il-kumpanija li hija implikata fil-każ ta' korruzzjoni tax-xiri taż-żejt mill-Enemalta u l-Partit Nazzjonalista. Rabta illi matul il-kampanja elettorali dejjem ġiet miċħuda mill-esponenti nazzjonalisti. Din ir-rabta ġiet miċħuda wkoll mill-mexxej nazzjonalista Simon Busuttil li meta kien ġie mistoqsi dwar dan il-każ minn One News fit-22 ta' frar li għadda kien qal illi huwa jemmel lil Tonio Fenech u mhux lil George Farrugia. Inti ser temmen il-George Farrugia minflok lil Tonio Fenech, jiena ngħidlek illi bla dubju ta' xejn nemmen lil Tonio Fenech. Dan il-każ ta' libel kien infetaħ kontra l-Ministru Chris Cardona li kien żvela din l-istorja. Fil-fatt kien il-Ministru Cardona stess li sfida lil Tonio Fenech sabiex jiftaħlu kawża ta' libel qabel l-elezzjoni sabiex il-fatti brabta ma' dan il-każ joħorġu kollha fil-beraħ. Dan il-każ mistenni jkompli jinstema fit-3 ta' Ottubru li ġej.